6 xhur ħabs u multa ta' 4,000 euro għal żagħżugħ illi gidem suba ta' spettur tal-Pulizija. Iż-żagħżugħ Kyle Muscat ta' 18-il sena minn Ħażabbar gidem lill-Ispettur Jurgen Vella li l-bieraħ mar jagħmel spezzjoni fir-razzett tal-familja Muscat. Dan wara li l-Pulizija rċevew rapporti dwar allegat trattament ħażin tal-annimali. Kemm Kyle Muscat kif ukoll ħuh Keith Muscat ta' 23 sena il-ħadd filgħodu tresqu l-qorti mixlijin illi s-sibt wara nofsinhar fit-triq San Giuseppe f'Ħażabbar irreżistew lill-Pulizija u kkaġunaw ġrieħi fuq l-Ispettur Jurgen Vella. Iż-żgħażagħ ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom. Il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera li kkundannat liż-żagħżugħ illi gidem lill-Ispettur 6 xhur ħabs u eħlitu multa ta' 4,000 euro qalet li bis-sentenza trid tibgħat il-messaġġ li dan l-aġir fil-konfront ta' membri tal-Korp tal-Pulizija mhux aċċettabbli. Hu Kyle Keith ingħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn u weħel ukoll multa ta' 4,000 euro. Fi stqarrija l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija laqa tajjeb il-messaġġ mogħti mill-qorti f'dan il-każ. Il-Ministru Mallija sostna li l-vjolenza fuq uffiċjali tal-korpi dixxiplinati mhijiex aċċettabbli u qed isir kull sforz sabiex min jinstab ħati ta' vjolenza fuq membri tal-korpi dixxiplinati jitressaq il-qorti biex issir ġustizzja.